Ħaġa oħra, il-feature li ġibtu fil-bidu tal-Prim Ministru fil-budget jgħid fuq li għaxu missier insalvaħ jew le, jien iva nsalvaħ ukoll. Però nsalvaħ u nibgħathom lura. Il-Prim Ministru. Tibgħathom lura ġol-gwerra biex jinqatlu minuta. Fejn tibgħatu lura? Nibgħathom lura minn fejn telqu, hekk jitilqu mill-Libja. Il-Libja mill-gwerra. Il-Libja mhux kollhom kien hemm il-gwerra. Issa jiena jmorru lura. Issa jiena punti ħolli ħanżid, insaqsi wkoll il-Prim Ministru. Irrid lil uliedu jgħixu ma' dawk it-tip ta' nies li ħarqu hemmhekk u kisru kollhom kien. Għax ma ċertu postijiet qed naraw daw attakki ta' bouncers minn barra ninġu paċi fil-fuq barra l-oħra daw għal-ġieħna għas fuq il-Maltin biss. Dak l-ekonomija hija importantissima, ħadd mu jennega u Alla ħares m'għandniex ekonomija tajba, imma l-ekonomija mhux għaskapitu tas-sigurtà tiegħek toliedek u toliedek. Jekk tisma' l-Maltin kollha irrelevanti llum u mhux laburisti jew nazzjonalisti, id-diskors li konna nitkellmu aħna snin ilu qed jitkellmu huma n-nies. U f'ħafna drabi qed ikunu estremi iktar milli konna ngħidu aħna. Għax n-nies iridu qishom donnu ċertu nies iridu jħamġu biss. Ok, wieġbu. Jiena il-Prim Ministru meta għamel il-pushbacks mhux tal-li ma defendejtux tal-li mort nipprotesta kontrih quddiem id-depo. Però l-ewwel qed irid nirrikonoxxi li kien raġel illi qal li jiddispjaċi. Wara li rebaħ l-elezzjoni għamel il-pushbacks. U barra minn hekk, il-Prim Ministru għandu responsabilità li jintu jien m'għandniex. Hemm nies qegħdin jerqu. U inti Alla jbierek issalvhom u tibgħathom lura. Jiġifieri inti Alla ħares kont Prim Ministru ħanajdek. Iridu jmorru inti. Okay. 5 months release. Ħalli ngħidulhom. Aspettu Libja. Iva, all right. Ġifieri daw għalihom. Release, libertà u Libja tfisser l-istess ħaġa. Fil-Libja, jiena mort il-Libja. Ankuma? Jiena mort il-Libja. U nista' ngħidilkom it-tortura li hemm il-Libja. Nista' ngħidilkom illi tħall ġo ċelel li appoġġi bil-qiegħda u laqas toqgħod bil-wieqfa. Jiena rajt il-ġenitali tan-nies tajjeb li jaħruhom. Rajthom bajnejja. Jiena nixtieq nurik il-din il-mara. Tiftakru għal din il-mara, di immigranta li għax mobdiċ li l-familja ta' Gaddafi għamlitilhom ħażin. Għabdetu samtita, ek jistbawa. U inti t-tibatom il-dawem. T-tibatom il-Libja. Rajt ħajwiġbu. Jek il-Prim Ministru, kieku kien it-tifel tijak. Jow it-tifla tijak. Romina, għamil argument ħanimxie għal-fader. U ma jridu jmorru, jina bqajt imbelħa u kol. Romina, kieku jridu jmorru. Romina, ma bir-rispet kollu. Ġifiri li għalihom, u ma wek. Romina, kieku jridu jmorru ma telqux in the first place. Daħu argument li għamlu mal-għuwejja. Għalfejn telqu. Taġobhom iktar il-Libja mill-li għawdaw wara li ġew. Jina ngħidlek anzi oltre, u ma mhux bil-Libja telqu saħansitra minn iktar l-isfel, għadu jaqsmu d-deżert. Mietu fid-deżert, għax għandna dejjem insemmu l-imwiet li saħħu fil-baħar, l-imwiet li saħħu fid-deżert, dak ma ngħiduwiex. Għalfejn, għax il-human traffickers dejjem jgħidulhom ixewxuhom u jgħidulhom fl-Ewropa ħassibu meravilja, ħajtukom kollox b'xejn, hemm minn kollox, benefiċċji li tridu. Imkien mu ħajsibuhom f'ximkien ieħor fl-Afrika, allura jagħmlu dak il-vjaġġ kollu jissugraw ħajjithom, iħallsu li traffikanti tal-bnedmin biex jagħmlu dan il-vjaġġ. Iva, il-maġġoranza kbira tagħhom, 90% tagħhom mhumiex refuġjati. L-unika żmien li kien hawn li ma mitux immigranti fuq il-baħar, il-ftit xogħol li ħallew il-Salvini jigverna. Għax waqaf dik, inti hekk xi ħadd qed tgħidlu aħrab, daħħa jaħrab. Is-sodra ħajtek u għax hawnhekk ħantu kollox b'xejn. Żewġ sekondi. Ejja nitkellmu fuq il-fatti. Ma nbeżżawhomx in-nies. Ħa ngħidlek x'inhu huma l-fatti. Il-fatti huma li dawn il-ħaddiema li jaħdmu 74% tal-barranin huma Ewropew. U 5% biss huma mill-Afrika, daw fatti. Il-fatt li ħoru li dawk li jaħarbu mill-Afrika 88% tagħhom jibqgħu ġol Afrika. Jaħarbu jibqgħu għax U hemmhekk għandna ngħinuhom ġol Afrika, ġo pajjiżhom. Jiġu l-Ewropa 2% biss.
tkellmu fuq il-fatti. Bezzawhom xi Pero nies. għal-Malta, anka dawk it-2% Nistan saqsi ħaġa li Ejja, mela, le. Irrispondini. Għajdli, għajdli. L-isptar hemm. Overpopulation. L-isptar hemm 500. Queues. Tinġa. L-isptar hemm 400 ħaddiem imħallas mill-isptar Mater Dei. Dak mhux- Barrani u 500 ieħor oħra Okay. mill-kontratturi. 900 ħaddim barrani jaħdem ġo l-isptar. Bil-fors. Inti titneħħihom daw. Bil-fors. Se tgħidu Le, le, lill-Prim le, dak ma għamlu xi ħadd Ma karozzi. tridhom. Sorry, ma kunux razzisti fejn kan semmu kelma suwed. Inti fuq Dawk il-900 li għatli, inti bil-fors għanna bżonnom, għax tant għanna overpopulation ta' nies, ma nsawx il Mhux vera, mhux għalhekk. Mhux vera, mhux vera, mhux vera, nies. Mela, ha? Mhix vera. Mhix vera, Luna. Għaliex fl-isptar iżdiedu l-affarijiet u s-servizzi u kellna bżonn iktar nies. Nies ma jmorrux l-isptar, mhux kulħadd jaf. Pippi beda billi qal, ma nix nġeneralizzaw. Vera, huwa vera, ma nix nġeneralizzaw. Però meta Mark saqsih lil-Melki fuq il-biċċa xogħol ta' dak l-immigrant li nqatil, aħna qtilnilhom wieħed, imma qtilt il-ħadd, sorry ta'. Kif neħel jiena? Kif jeħel il-poplu Malti? Għaw minnu razzist, Malta da żgur ngħidlek hawn minnu razzist, hawn min joqtol. Mawx minnu razzist. Imma mhux imħabba dawk. Neħejjen, jekk kemm inħallili jew inħallila, il-poplu Malti huwa ħalli. L-argument jgħid kien li dik insejnija. L-argument jgħid li dik insejnija, Romina, insejnija totalment. Ma smajt il-ħadd jitkellem fuq. Din dal-inċident mhux inċident. Dan-inċident insejni, kif nistgħu ninseħ sa monumenta, sa kollox. Il-leġijiet, il-gvern u l-oppozizjoni jistgħu jagħmlu, mhux jiena u inti jew in-nies li hawn hawnhekk. Ninsew meta jiġu naqblu fuq kuljum. punt wieħed, almenu forsi xi darba daw. Li min jikser il-liġi b'mod drastiku, jintbat lura barra. Mhux jiġi jgħid li il-Prim Ministru naċċettawħawx, naċċettaħ, jien ma rridx nintegra ma dak it-tip ta' nies. Dawk qed ikissru jaħar u nintegra magħhom. No way. Issa dawk huma l-ar nies li qed iġibu l-integrazzjoni ta' minnu verament ġenwin. Mela. Jekk itkellem, jien inkellem barranin. Il-barranin stess jgħidu li. Le, mhux tal-biża, jien inkellem barranin, daqskemm qed itkellem inti. Mhux ħan itkellem fuq is-Suwed minn ċertu nies li jkun hawn tal-East. Ejdu li intom imġienen qed iddaħlu dal-ammonti. Għax daw jarfuhom, daw maħrubin minn pajjiżhom. Jekk qed tibqa' tgħidli li jkisser u jfarrak u jsawwat, jirrejpja u tibqa' tsejjaħlu refuġjat. Jiddispjaċini, jiena konvinta. Mhix sewwa li sem inti. Li minnu refuġjat minħarab il-gwerra. Ma jistax jagħmel żball minnu refuġjat. Ma jistax. Taħraq karozza Aħna l-Maltin. Taħraq karozza u sawwat, nista' jgħidlu żball. Min ħaraq il-karozzi tal-ġizmiti? Tibahom il-barra. Min ħaraq? Ejdenna ma ħaraqhom. Ejdenna ma ħaraqhom il-karozzi tal-ġizwit. Ejdenna ma ħaraqhom. Tibatu l-barra. Qed tinsinwa lil-Maltin. Min? Iva, qed ngħid. Tinsinwa lil-Maltin. Ejt il-polizija minnhom ma. Min qatel lil-Lasan? Dawk iż-żewġ persuni. Nibatuh il-barra. Ma nistax tibatu Ħansaqsik domanda. Ħansaqsik domanda. Ġo pajjiż. Hemm pereżempju illi jekk inti tkun gay, idendluk. Idendluk. Somalia pereżempju. Mela, ħarab wieħed mis-Somalia, propju għax qabduh li hu gay u se jdendluh. Jiġi hawn Malta. Tini ċans. Iġibuh. Inġibuh hawn Malta. Iġibuh. Nagħtuh protezzjoni, mhux kif tajt l-Unjoni Ewropea, aħna firmajna l-konvenzjoni fl-1966. M'għandix taqsam l-Unjoni Ewropea fil-biċċa xogħol. Aħna obbligati li nżommuhom hawnhekk. Tini ċans. Dik il-ferma. Mela jekk ikun hemm mittel fruħ gej li għaddew mill-SS Pension. Ġejbhom kollha u Malta. Jaħat qottażel dak iva dak le. 88% minnhom jibqgħu hemm. Jiġri di domanda bla sens. 88% jibqgħu hemm ġol Afrika. Da jiġi hawn. U għax jagħmel xi ħaġa ħażina, inti terġa' tibatu. U jdendlu. Jien rajt Jekk jagħmel. Rajt nisim dendli. Jekk jagħmel, jekk jiena, jekk jiġi dak li qed tgħid inti sewwa,
u għall-argument ir-rejp jamara, ejwa, nibatu l-ura jagħmel. U jagħmel ma jimportax, ma Mhux problema tiegħek. Jiena persważa. Jekk mhux għaddejlek għal aċitazzjoni tal-karozza. Jiena persważa u konvinta li refuġjat li jara dawk il-ħruxijiet li semmejt inti. Jitwerwer mala jagħmluhom bħalhom. bħalhom. Jaħraq l-karozzi u jsawwat Kemm il-darba ħarqu l-karozzi? Jien konvinta. Kemm il-darba ħarqu l-karozzi? Darba. Darba ħarqu l-karozzi. Darba. Qed titkellem issa kull jum jħarqu l-karozzi. Refuġjat ġenwin għal ħruxijiet tal-gwerra. Jaddas rasu, jaħdem u jirringrazzjana tal-salvajni. Ok,